Waqt konferenza ħdej il-vendetta tal-linja fil-Furjana l-kellim tal-Partit Nazzjonalista l-Enerġija, Riċerka u Innovazzjoni Ryan Kallus akkuża lill gvern li rtira fondi Ewropej għal proġett li kien se jara 100 karozza tal-linja taħdem bl-elettriku minflok bid-diesel. Kallus flimkien ma' Shadow Minister għal fondi Ewropej David Aġuż u Shadow Minister għat-tibdil fil-klima Yves Borg Bonello akkużaw li l-gvern li rtira 34 miljun fondi Ewropej u li kienu allokati għal dan il-proġett. Staqsew li l-gvern għalhekk fejn se jkunu qed imorru dawn il-miljuni minn flok. U ma qalu li 7 miljuni oħra li kienu allokati biex isiru charging stations għal vetturi ta' trasport pubbliku issa se jintilfu għal kollox. Il-kellima tal-oppożizzjoni komplew jargumentaw li dan ifisser ukoll li l-investiment ta' 50 miljun euro li kienet se tagħmel il-Malta Public Transport MPT issa sfaxxa fix-xejn. Id-deputat Kallus qal li tordin l-inkompetenza tal-Gvern Malta se titlef fondi Ewropej diġà assenjati u qal li dan ifisser aktar storbju, aktar emissjonijiet fl-arja kif ukoll li Malta se titlef allokazzjonijiet ta' fondi li ġew assenjati għat charging stations u li issa se jkunu qed imorru għal proġetti oħrajn f'pajjiżi oħrajn. Komplajt li l-fatt li dan il-proġett ġie rtirat ma jħalli ebda skop għall-investiment fi charging stations li kienet se tagħmel l-MPT. Il-kellim nazzjonalista qal ukoll li dan ifisser li l-Gvern kiser il-ftehim li kellu mal-Kummissjoni Ewropea. Il-kellim tal-Partit Nazzjonalista l-Fondi Ewropej akkuża li l-Gvern li rrema flus il-poplu 9 miljun euro b'kollox u qal li din hija xhieda ta' inkompetenza nuqqas ta' direzzjoni u l-kriżi li nsab fiha l-Gvern. Il-kellima tibdil fil-klima qalet li din id-deċiżjoni qed tittieħed fid-dawn tal-istatistika li turi li Malta għandha l-ar kwalità ta' arja fl-Ewropa. Id-deputat parlamentari nazzjonalista qalet li dan ifisser li ntilfet opportunità biex jitnaqsu tħaħen mit-toroq Maltin li kkawżaw tant mart respiratorju fil-popolazzjoni Maltija. Temmet tgħid li aktar minn 500 persuna qed tmut kull sena kawża ta' mart respiratorju.